Is-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol kienet tema ewlenija li ġiet indirizzata waqt konferenza li ttellet mill-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Żabilità b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Richmond. Fost l-oħrajn tkellem David Spitali Ġinġel li għandu il-bipolar u qal li l-esperjenzi tiegħu b'din il-kundizzjoni fuq il-post tax-xogħol kif ukoll l-azzjonijiet tal-kollegi u l-kapijiet tiegħu influwenzaw bissieħ l-approċċ tiegħu lejn is-saħħa mentali. Il-messaġġ tiegħi huwa li bl-assistenza bit-tagħlim wieħed m'għandux jibża milli jikkontribwixxi u jkun suċċess għal fatt li għandu kondizzjoni mentali bħal tiegħi. Il-Kummissarju għal promozzjoni ta' drittijiet ta' persuni bi sfidi mentali Dennis Vella Baldacchino tkellem dwar l-importanza ta' din il-konferenza. Jekk ma ninvestux fuq is-saħħa mentali, l-effetti negattivi tagħhom jaffettwa tant individwi, jaffettwa l-enterpriża fejn bniedem jaħdem. Importanti li nkunu iktar konxi tal-għajnuna li għandhom bżonn l-impjegati tagħna, tas-support li għandhom bżonn tagħna, l-postijiet tax-xogħol li jkunu iktar idoni għal ħaddiema tagħna. Importanti li anke l-ħaddiema ikunu jafu fejn ħajfittxu l-għajnuna meta huma jħossuhom momenti għaddejn momenti diffiċli. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Daniela Kallea Bitar qalet li meta wieħed joħsib is-saħħa mentali tal-impjegati tiegħu mhux biss joħloq ambjent tax-xogħol aktar pożittiv imma jissarraf riżultati ekonomiċi aħjar. Din il-konferenza turi kemm importanti li aħna nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna fil-post tax-xogħol. Aħna bħala employers u employees importanti ħafna li nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna mhux biss id-dar imma x-xogħol ukoll. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli li sostniet kif persuni b'kundizzjonijiet ta' saħħa mentali jista' ikollhom impjieg u jkunu inklużi fuq il-post tax-xogħol.